Raġel ta' 54 sena li jismu ma jistax jixxandar fuq ordni tal-qorti wieġeb mhux ħati wara li tressaq quddiem il-ġustizzja akkużat b'attentat ta' qtil meta fl-14 ta' Jannar li għadda allegatament ħebb għall-martu permezz ta' formatur. Fil-qorti ġie spjegat li l-pulizija rċevit rapport li f'ħażabbar mara ingħatat daqqiet ta' arma li taqtaqu bil-ponta. Fuq il-post il-pulizija sabu xena bid-dmija u 3 irġiel manqin ma' xulxin u li aktar tard ġew identifikati bħala r-raġel tal-vittma u t-tfal tagħha. Meta kienu mistoqsija it-tfal tal-vittma qalu li missierhom ħebb għal ommhom u stqarrew mal-pulizija li missierhom ibati minn skizofrenija u paranoja. Fil-fatt ir-raġel ittieħed l-isptar Monte Carmeli biex jiġi invistat u ġie interrogat mill-pulizija nhar 17 ta' Jannar meta l-pulizija ġew infurmati li r-raġel seta' jitlaq mill-isptar. Dwar dan il-każ apparti li nfetħet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Ian Farrugia, il-qorti imponiet ordni ta' protezzjoni fil-konfront tal-allegat vittma. Quddiem il-Maġistrat Rachel Montebello ma saret l-ebda talba l-ħelsien mill-arrest, iżda l-avukati tad-difiża Franco De Bono u Marion Camilleri għamlu talba biex id-direttur tal-ħabs jakkomoda għal bżonnijiet tal-imputat b'mod speċjali dawk relatati ma' saħħa mentali. Fil-fatt il-qorti rrakkomandat li l-imputat jinżamm fis-sezzjoni forensika tal-isptar Monte Carmeli.